Yorgen Fenech ta' 38 sena inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara li s-Sibt filgħaxija tressaq il-Qorti mixli b'diversi akkużi b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Taħt sigurtà stretta skortat mill-Pulizija tat-Taqsima tal-Investigazzjonijiet Kriminali u tal-Iskwadra tal-Omiċidi, Fenech iddaħħal fil-Qorti għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Fawla numru 9 fil-preżenza tal-qraba ta' Caruana Galizia u numru kbir ta' ġurnalisti Maltin u internazzjonali, Fenech ġie akkużat b'5 kapi ta' akkuża marbuta mal-qtil li seħħ fis-16 ta' Ottubru ta' sentejn ilu. Brasu baxxuta u b'ton baxx, Fenech wieġeb li mhux ħati għall-akkużi li promova, organizza jew finanzja reati kriminali, ipparteċipa b'mod attiv fl-attivitajiet kriminali tal-għaqda u li kien kompliċi ma' terzi bi ħsieb li joqtlu lil Daphne Caruana Galizia. Huwa ġie mixli wkoll li assoċja ruħu ma' persuni bil-għan li wettqu reat kriminali u li renda ruħu kompliċi li b'isplużjoni qatlu persuna. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Audrey Demikoli laqat ukoll it-talba tal-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispetturi Zara sabiex jiġu friżati l-assi kollha tal-imprenditur Fenech. Fil-fatt il-qorti ma laqitx it-talba tad-diviża mmexxija mill-avukati Gianluca Caruana Karin mill-Uffiċċju tal-Avukat ta' Gianella De Marco u Marion Camilleri mill-Uffiċċju tal-Avukat Franco De Bono li oġġezzjonaw għall-ifriżar tal-assi ta' Fenech. Fil-qorti nstema' wkoll kif matul dawn l-aħħar 11-il jum Fenech ġie arrestat 5 darbiet u ngħata l-Police Bail 4 darbiet sabiex is-Sibt filgħaxija seta' jitressaq il-qorti. Dan seħħ wara diversi xhur ta' investigazzjonijiet li l-Pulizija Maltija mmexxija mill-Ispettur Arno wettqet flimkien ma' esperti tal-Federal Bureau of Investigation, l-FBI u l-Europol. L-Ispettur Arno spjega li Fenech ġie arrestat fis-6:15 tal-20 ta' Novembru li għadda, meta l-Pulizija li kienet tassegwi lil Fenech ratu jipprova jitlaq mill-Marina ta' Portomaso bil-jott tiegħu bl-isem ta' Geo. Hawnhekk il-Pulizija flimkien mal-Forzi Armati ta' Malta segwew lil Fenech fuq il-baħar sakemm eventwalment arrestawh fuq il-baħar bi Sweet Pembroke. F'seduta ta' madwar nofsija l-Maġistrat ordnat ukoll sabiex il-Pulizija tiddepożita l-karta tal-identità ta' Fenech flimkien mal-passaport u numru sostanzjali ta' kardi ta' kreditu li nstabu fuq persuntu meta ġie arrestat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.